Il-Kunsill Lokali ta' Witilajn ingħata fondi Ewropej għal ġemellaġġ ma' bosta lokalitajiet f'Malta, fl-Italja u l-Ġermanja. Dan se jitmexxa minn servizzi Ewropej u l-ħsieb tiegħu li għal diskussjonijiet dwar il-futur tal-Ewropa, soluzzjonijiet komuni għall-Euroxettiċiżmu u l-integrazzjoni ta' komunitajiet barranin. Darren Grasso, il-kap tal-Fondi ta' Servizz Ewropej f'Malta, stqar li bejn l-2018 u l-2020 72% mis-66 proġett li kienu sottomessi għal fondi ġew aċċettati. U issa anke minn Marzu li għadda din l-Aġenzija qed toffri s-servizz ta' assistenza fl-implementazzjoni tal-proġetti. Jiġifieri bħala aġenzija noffru servizz holistiku lil diversi entitajiet mill-bidu tal-proċess fejn qed jiżviluppaw l-idejat tagħhom sa finalment l-implementazzjoni tal-proġett. Il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela qal li proġetti ta' dan it-tip iresqu liċ-ċittadini Ewropej iżjed qrib ta' xulxin u bekk ikunu jistgħu jinqasmu l-idejat. Apparti li nappella li l-laqdiet mhux governattivi biex jersqu ħajtolbu l-għajnuna ta' servizzi Ewropej f'Malta, nappella wkoll il-Kunsilli Lokali li kienu diversi l-Kunsilli Lokali li fis-sentej li għaddew talbu l-għajnuna u nataw l-għajnuna ta' din l-Aġenzija u anki kienu ta' suċċess fil-proġetti li huma għamlu. Allura nħares il-qudiem li jkollna aktar avvenimenti li jkunu ta' benefiċċju għall-lokkalitajiet tagħna.